22 minn bej Breakfast, bonġur, the script, dik kienet Rain, Daniel u Ylenia, u ekku, forse ma konċet tisma div naqra ta' nofs quiz, zuġ vera, Ylenia. Situazzjoni taħraq jajdu l-għadin. Iba, għalix l-lumi għal-ġurnata li dedikata għal dawkol li jħobbu l-panna, l-għura għafnamlu dan il-quiz, s-sama għedin 1-1 pa' l-issaw il-mistoqsija li missi li laħar mistoqsija t-determina kollox, t-determina ek. Taħlax il-panna. Sten, għax t-ġat nara l-platta l-panna risaq lija. Mish rigged din il-kompetizjoni, tajjeb. Imma ħafna kamera se taħarsu lejja u tinħoss li ġej xi ħadd tinkbella li xi platt panna minn warajja. Tista' tini ċans għax il-bramil ċari please no kieku fżajtni. Għandna ma xej. Ħa niġbor naqra ċari. Nistennew palissa lil Ylenia tagħmel naqra ċara. U l-mostoqsija li fadalli triki. Għanna li jirna xilek xtaqta ħajw lejja, mela, il-popolazzjoni ta' Malta bej wieħed u ieħor. Ejja Deni, ja. Hey, breakfast with Daniel and Ylenia. Weekdays from 6:30. 897 Bay.